Diversi opinjonisti u ġurnalisti kritikaw fil-miftuħ il-mod li bih kienet immexxi għall-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan fid-dawl li minkejja li kienet ikun stmat li r-riżultat uffiċjali minn fost 17,862 vot mixħut kellu jkun magħruf sa qrib nofs il-lejl, dominat inċertezza kbira fis-sigħat bikrin tal-ħadd filgħodu. Fil-fatt wara li għata partitarji kienu majta biex imorru qudiem id-dar ċentrali malli beda d-dej il-ħin kienet ikun aktar ċar li r-riżultat uffiċjali ma kienx fil-qrib. Is-sitwazzjoni kienet aggravata għal fatt li għal ħin twil ma kien hemm l-ebda komunikazzjoni minn uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista, b'mod partikolari mill-Kummissjoni Elettorali li kienet responsabbli ta' dan il-proċess. Fost dawk li qalu tagħhom fis-sigħat bikrin tal-ħadd filgħodu kien hemm l-editur tal-Gazzetta Malta Today Kert Sansone li f'kitba fuq Facebook ta' rendikont tas-sitwazzjoni. Sansone kiteb: "Skiti tarrax mill-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Trasparenza tajni. Alex Borch jgħid li rebaħ u l-Kummissjoni tibqa' siekta fil-waqt li jidher minn fuq it-television li qed jerġgħu jgħoddu l-voti. L-inqas li nistennew li jkun uffiċjal tal-Kummissjoni jgħid li qed isir recount, imma le sa dan it-tant in-nies barra tistenna u titerra. Kummissjoni not fit for purpose." Ma l-istess sentimenti naqat l-ex-deputat nazzjonalista u l-avukat Franco De Bono li għal-ħabta ta' 3:09 ta' filgħodu talab lill-Kummissjoni biex tippubblika r-riżultat. De Bono qal li n-nuqqas ta' pubblikazzjoni fil-ħin irredikolat il-proċess hekk kif esiġa li l-Kummissjoni kellha tħabbar ir-riżultati li kellha fida dak il-ħin filwaqt li fakkar kif suppost il-proċess kellu jintemm 5 sigħat qabel dak il-ħin. Anke l-avukat Austin Samut fuq il-medja soċjali innota n-nuqqas ta' professjonalità li bih beda jitmexxa l-proċess. F'kitba fis-10 tal-ħadd filgħodu, Samut stqar li s-servizz li kienet jingħata mill-Midja Nazzjonalista kien fjak u li ma bdietx tingħata spjega ta' dak li kienet jiġri fid-dawl ta' spekulazzjoni li ntalbet recount mill-kamp ta' Adrian Delija. L-istess opinjonista li fil-passat kien qrib sew tal-Partit Nazzjonalista reġa' li jikteb fuq il-medja soċjali madwar 3 kwarti wara. Hawn Samut għamel qatta domandi. Il-PN għaliex għandu Kummissjoni Elettorali rebaħ minn rebaħ wara r-recount joħorġu r-riżultati uffiċjali. Mela jiddeċidu l-kandidati jaċċettawx ir-riżultat, allura jgħoddu il-kandidati. Farsa sħiħa. Dawn id-dikjarazzjonijiet pubbliċi jingħaqdu mal-kommozzjoni li kien hemm propju barra d-Dar Ċentrali.